Waqt li indirizza l-Kunsill Ġenerali Dr. Elgsborg ratħaj li l-Kunsillera tal-fiduċja assoluta u li fdawlu responsabilta biex għal 5 snin ġejjin il-partit ikompli jissaħħa u jimmodernizza u biex verament ikun il-partit rebbieħ mhux tal-Kunsillera biss, iżda tal-Maltin u l-Awċin kollha. Dr. Borg qal ukoll li mhuwiex il-mument ta' persuna waħda iżda ta' partit maqud li s-saħħaħ iżjed minn qatt qabel u li anke fl-agħar mumenti tiegħu baqa' jissielet u jaħdem. Għalli jemmen li bil-vot ta' konferma l-partit ser joħroġ iżjed b'saħħtu huwa determinat li jmexxi lil-Malta u lil-Għawdex. Tenna li din mhijiex biss rebħa l-Elgsborg iżda rebħa l-Kunsillera tal-partit u li mir-riżultat Malta u Għawdex se jgawdu għas se jsibu gvern alternattiv, gvern b'saħħtu. Għalli huwa ser ikun il-kap ta' kull Malti u Għawċi li jemmen li Malta u Għawdex jistgħu jitmexxew aħjar u li bidmiru għalli ħalli l-partit aħjar milli sabu. Sel il-Kunsillera li dejjem hemmnu fil-kawża tal-Partit Nazzjonalista għalli llum qed jagħmel patt magħhom biex flimkien il-partit jerġa' jibda jerbaħ iżda qal li dan huwa possibbli biss permezz tat-tiġdid u li għaldaqstant se jsejjaħ it-tmexxija u l-amministrattiv tal-partit biex jibda tiġdid holistiku tal-Istatut tal-Partit Nazzjonalista. Fl-Istatut u bit-twaqqif ta' strutturi moderni u effiċjenti, b'tiġdid fl-organizzazzjoni u partit miftuħ għal kulħadd li lest jisma' u li jattira l-aqwa talenti ta' Malta u Għawdex. U għalhekk hawnhekk illum qudiemkom nixtieq inħabbar illi għada ser inkun tinsejjaħ it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista sabiex flimkien anke mal-amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista nibdew tiġdid holistiku tal-Istatut tal-Partit Nazzjonalista. Dr. Borg qal li dan se jisseħ biex jerbaħ il-fiduċja mhux biss tal-Kunsillera, iżda tal-Maltin u l-Awċin biex iwassal il-partit lejn id-destinazzjoni li jixtieq b'determinazzjoni u b'responsabbiltà.